Kompla jinstema' l-każ ta' Jomic Calleja 34 sena li qed jiġi akkużat li allegatament xtara u prova jdaħħal splussiv f'Malta. Fil-Qorti ħareġ li allegatament Jomic Calleja prova jixtri l-velenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv tat-tip C4. Fl-aħħar seduta, espert tal-qorti li ħadd testijiet tal-kaligrafija ta' Calleja u l-missier bioloġiku tiegħu sab li Jomic iffalsifika firma tal-missier bioloġiku tiegħu meta firma kuntratt biex jikri showroom f'Fl-aħħar. Għaldaqstant l-ispettur Omar Zammit preżenta akkużi ġodda fil-konfront ta' Jomic u akkużah b'falsifikar ta' Firem. Xed sit il-kirja fejn qal li l-akkużat ħal kuntratt miegħu u qal li se jiffirma missieru. Xed ukoll Raymond Muscat li qal li Calleja se jiffirma missieru imma ma jafx x'għamel. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Guma Mohammed u Joseph Khalef Abdel Hamid ta' nazzjonalità Eġizzjana intbagħtu 4 snin ħabs kull wieħed wara li nstabu ħati għal danni li jagħmlu fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi. Il-każ ġara fit-12 ta' Diċembru tal-2019 meta taw in-nar, tinda u vettura u għamlu ħsara fiċ-ċentru. Il-Maġistrat Joseph Mifsud immulta lill-immigranti kważi 9,000 euro kull wieħed għad-danni li kienu għamlu fiċ-ċentru u ordna biex wara li jiskontaw is-sentenza jintbagħtu lura l-Eġittu. Il-Maġistrat qal li l-ordni pubblika tapplika l kulħadd u li l-immigranti mhux biss kienu Malta illegalment imma anki ma qalux il-verità u flok imxew mal-liġi għażlu triq tal-vjolenza. Joseph Cardona ta' 29 sena mis-Siġġi u nżamm arrestat wara li allegatament spara fuq il-vettura li fiha kien hemm l-eks raġel tas-sieħba tiegħu. Il-każ seħħ fit-30 ta' Ġunju fil-limiti ta' Ħaddingli. Fil-qorti ħareġ li fil-karozza kien hemm it-tfal tas-sieħba tiegħu huwa wieġeb mhux ħati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.